Ix-xiren ta' toroq f'Għawdex li ilhom snin fis-stat ta' abbandun sejmlew mill-ġdid b'investiment ta' 1.5 milju €. Dan tħabbar mill-Ministru għall-Għawdex Justin Caruana. Proġett Għawdex it-toroq fil-lokalità tiegħek huwa proġett ġdid tal-Ministeru għall-Għawdex fejn ridna nimmobilizzaw lill-Għawdex permezz ukoll tal-ħidma tal-Kunsilli Lokali biex isiru diversi toroq ġewwa l-lokalitajiet Għawdex. Toroq li ilhom snin jistennew biex isiru u allur ħassejna l-ħtieġa li rridu nagħmlu dan l-investiment sostanzjali biex dawn it-toroq isiru u siru matul is-sena 2018. Ix-xogħlijiet jinkludu triq iż-żewiqa fajn Sielem, triq tal-Virtu u triq Tumas Kassar fl-Arb, triq il-Knisja fix-Xewkija u triq l-20 tal-Ulju u parti minn triq Seguna fis-Sannat. Xogħlijiet oħrajn se jsiru f'toroq f'Kerċem, in-Nadur, il-Qala, San Lawrenz, ix-Xara u ż-Żebbuġ. Il-Ministru Caruana qalet fl-aħħar ġimgħa saru taħdidiet mal-Kunsilli Lokali Għawdex li jidentifikaw numru ta' toroq li xi wħud minnhom għandhom bżonn xogħol infrastrutturali kbir. Matul dawn l-aħħar ġimgħat kellna laqgħat twal mal-Kunsilli Lokali fejn urewna ix-xewqat tagħhom u anke l-prijoritajiet tagħhom fejn jidħlu l-lokalitajiet. Fosthom it-toroq li jinħtieġu mhux biss resurfacing imma wkoll xogħol infrastrutturali qawwi. Aħna smajna lill-Kunsilli Lokali u ddeċidejna li naħdmu flimkien mal-Kunsilli Lokali biex isiru dawn ix-xogħlijiet. Apparti dawn il-1.5 milju € allokati għal proġetti f'Għawdex, il-Ministeru għal Għawdex alloka ftit anqas minn 2 milju € għal xogħlijiet oħra fit-toroq Għawdex. Flimkien ma' proġett Għawdex li se jkun qed jiswa madwar 1.5 milju għandna l-proġetti tal-Ministeru. Allura qegħdin nitkellmu fuq triq Għajnqatet, triq Ġorf, triq ukoll Ħamrija, toroq ukoll importanti bħal Ring Road tar-Raba Għawdex li ser jibda l-istudju tiegħu fl-2018. L-istudju dwar triq ewlenija li għandha bżonn intervent massiċċ li għaddik it-triq li minn Nadur tieħu għal triq Sant'Antnin kif ukoll anke it-triq alternattiva li mill-port tal-Imġarr tieħu għal Għajn Sielem. Dawn ix-xogħlijiet mistennija jibdew kollha s-sena d-dieħla. Il-Ministru għal Għawdex qalet l-implementazzjoni ta' dawn ix-xogħlijiet se tkun f'idejn il-Kunsilli Lokali u saħqet li l-infrastruttura f'Għawdex għandha tingħata l-attenzjoni kollha li jixraqilha.